Fis-sena li timmarka ċentenarju mitwaqif tal-grupp għat Tartensko, dawk fit mexxija għalu li l-isfidi tal-pandemija ħarġu fid-der reżiljenza tal-istess grupp. Waqt li għamal il-Prim-Ministru Robert Abela fl uffiċini tal-grupp, il-Kap Eżekuttiv John Charles Ellul spjega fiex is-sarfet l tal-Gvern f'xur ta' sfidi bla preċedent. Minkejja diffikultajiet kollha u bla' l li natajna mill-Gvern, 음, pratikament ir-dopjena er l-workforce, sales e, zidnijom bċi 40% u n u koll n-investu ferjas ma kondi xet nħarsu lejom. Il-ċermen tal-grupp kan it-farruġa għal l-kumpanija edha kontinuament t-esplora s ġodda fejn temraħi s-servizzi għal kol li bil-fiduċja li wera l-gvern fin negozji tul il-pandemija għamlu kuraċ biex jinvestu aktar. Il-rezilienza tal-grupp toħroġ mill fat li għaddejna minn periodu diffiċli ħafna u xie fiftewis għadna għaddejin minn dal-periodu tal-pandemija, pero rajna li dan effettivament saħħa il-pozizjoni tal-grupp il għaliex ovjament konna rezilienti għad challenges li offri din il-pandemija. Il-Prim-ministru Robert Tabella sosna li kumpanije bħala Tardent Co. ħakom li f ta' sfida baqaw rezilienti għal kienu innovativi. L-ħaddima għallilom li juma xieda ta' kem jamel sew il-gvern li investi fil-negozji u jom stess. Għallilom u li zjera bħal-din turi l-frott tal-inizjattivi tal-gvern għalliex reġaw għabdu rutina ta' xol u għetikomplu jirreġistraw rizultati pozittivi. Il-kumpanija t fl-1921 bħala Aġenzija tal-Assigurazzjoni u matul-snin kibret biex il-lum t servizzi varji fosthom fl-industrija tal-ikel u xorb, konsultazzjoni finanzjarja, servizzi fil-qasam forensiku u tas-saħħa, farmaceutika u bini u kostruzzjoni.